Għati donazzjoni u tkun qed tgħin lill-Partit Laburista. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Biex tagħti donazzjoni ta' 6,99 euro ibad SMS fuq 50618900. Tista' tibgħat ukoll donazzjoni permezz tal-BOV app fuq in-numru 79870017. Grazzi tal-li qed tgħin lill-Partit Laburista. Il-kumplament ta' serata it-tajba u nilqakom għall-aħħar parti issa ta' din il-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista. Llum hija ġurnata importanti ħafna għall-Partit Laburista u anka likom illi f'dan il-ħin qegħdin issegwu din it-trasmissjoni forsi uħud minnkom illum kien temp sabiħ u allura jista' jkun li uħud minnkom forsi ħarġu gawdew lill-familjari u lill-leżis tagħkom u allura issa forsi tinsabu lura id-dar u allura l-appelli tagħna huwa illi tgħinu lill-Partit Laburista kontinwament qegħdin taraw in-numri tat-telefon u allura grazzi minn qalbna tad-donazzjonijiet tagħkom. Bi pjaċir issa nilqgħu magħna lill-Prim Ministru ta' Malta u l-mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Merħba u grazzi illi tinsab magħna. Kif inti? Nsellim lek wejn u nsellem il-kull min qed isegwina. Insab tajjeb. Llum kif għadt inti ġurnata importanti għall-Partit Laburista. Kif nafu l-sena d-dieħla se jkollna elezzjoni ġenerali. U naturalment il-ħidma hemmhekk se tkompli tintensifika l-ħidma tal-partit tiżdied u dik il-ħidma għandek bżonn ukoll li jkollok ir-riżorsi għaliha. U għalhekk nagħmel appell lil dak kollha li qed isegwuna li beħsiebhom ikomplu jinvestu fil-Partit Laburista sabiex il-partit u l-gvern ukoll jista' jkompli jinvesti fin-nies biex l-għajnuna tagħhom hija naturalment importanti ħafna biex dil-ħidma tagħna tibqa' għaddejja b'ritmu b'saħħtu. Fil-fatt waqt li qed titkellem inti Prim Ministru diġà qegħdin nisimgħu fl-isfond il-telefon idoq, ġifieri grazzi illi qegħdin tgħinu lill-Partit Laburista. Prim Ministru, nixtieq nibda mal-ewwel b'tema li n-nies għadhom jitkellmu dwarha. Il-pandemija, il-COVID-19, żgur li din is-sena qegħdin f'pożizzjoni aħjar mis-sena li għaddiet biss anke naraw l-attivitajiet li qed isiru madwar il-pajjiż anke din il-ġbir ta' fondi din is-sena tittella totalment differenti. Però in-nies meta tara x'qed jiġri anke f'pajjiżi fl-Ewropa u fid-dinja qisha titħasseb u bir-raġun. X'inhu l-appell tiegħek dwar dan? Bir-raġun li n-nies jitkellmu dwar il-pandemija x'il-pandemija da magħna. U ma rridx nistema pessimist, però nemmen illi il-COVID-19 mhix xi ħaġa li se titlaq mill-lum għalata. Pjuttost se tkun magħna għaż-żmien li ġej għal forsi żmien li huwa relattivament twil ukoll. Għal daqstant kruċjali l-kwistjoni tar-responsabilità. Kif qed tajjeb inti meta tqabbel il-mod kif qed ngħixu llum f'pajjiżna nsejjaħlu qrib in-normalità b'numru ta' restrizzjonijiet imma li huma relattivament xkejkna u tqabbel dan ma' pajjiżi oħrajn, tara li hemm differenzi kbar. Nara statistika ta' pajjiżi oħrajn kemm fl-Ewropa u l-barra mill-Ewropa fejn tara każijiet kbar ta' infezzjonijiet, rata ta' ospitalizzazzjoni fil ta' nies li jiddaħħlu l-isptar li hija qawwija, rata ta' nies li qegħdin f'kura intensiva li telet mhux ħażin ukoll rata ta' mortalità sfortunat ukoll f'pajjiżna għandna din is-sitwazzjoni stabbli għaliex kellna pjan ta' vaċċinazzjoni li mexa b'mod tajjeb ħafna, kellna uptake minn nies tal-vaċċin ta' 93% north of 93% li huwa wieħed tajjeb ħafna, imma dan kollu ifisser u ma jfisser xejn fl-istess ħin. Għaliex jekk mhux se jkollna pjan, jekk mhux se jkollna nies li jersqu għat-teħid tal-booster dose, hemmhekk jista' jkollu ma jirnexxilniex nippreservaw dak li rbaħna sal-lum. U għalhekk nagħmel dan l-appell b'saħħtu lin-nies, dan l-appell sinċieru qawwi illi huwa kruċjali li kull min jirċievi l-invit għall-booster dose imur biex jieħu din id-doża. Huwa kruċjali għaliex illum aktar minn qatt qabel l-evidenza xjentifika turi illi il-vaċċin jaħdem,
illi l-vaċċin huwa s-soluzzjoni għall-pandemija u jekk irridu nibqgħu ngħixu kif qegħdin illum, ġifieri qrib in-normalità, bil-fors illi jrid ikollna rata għolja ħafna ta' nies li mhux biss ħadu l-ewwel doża u t-tieni doża, imma li issa jmorru jikkonkorru wkoll għall-booster dose u kull meta naturalment l-awtoritajiet tas-saħħa jiddeterminaw li huwa meħtieġ li wieħed jieħu doża oħra tal-vaċċin. Huwa vera li il-COVID għadu magħna, però l-ħidma politika baqgħet għaddejja, jekk nitkellmu dwar is-saħħa. Ovvjament kulħadd jista' jitkellem dwar il-ħidma ta' dan il-gvern fejn tidħol is-saħħa u l-ekonomija, però fuq l-aġenda tal-pajjiż hemm ukoll l-ambjent. Għalfejn dan il-gvern ħad din id-direzzjoni? Ħanaqsam id-domanda tiegħek fit-tnejn. Il-ħidma tal-gvern qatt medna aħna minħabba l-pandemija ejja naqsu ferja oħrajn. Anzi bil-kontra, għadna li minkejja l-pandemija rridu nibqgħu għaddejjin bl-istess ritmu ta' xogħol illi kellna ppjanat jekk mhux iżjed. Nsemmi l-bidliet infrastrutturali li għamilna fil-pajjiż, il-proġetti kbar li kienu meħtieġ anka biex tejjibna s-sitwazzjoni ta' traffiku fil-pajjiż. Insemmi l-ħidma fl-aspett tal-governanza tajba. Għamilna bidliet f'daw l-aħħar xhur illi kienu il-pajjiż kien ilu snin jistennihom jiġu u li qatt ma saru bħalhom. U dal-bidliet kollha li għamilna faħruhom il-Kummissjoni Ewropea, faħruhom il-Kunsill Ewropew, faħruhom entitajiet internazzjonali oħrajn. Dan kollu minkejja mbagħad il-ħidma enormi li kellna ffukata fuq il-pandemija b'mod kif għenna l-ekonomija tal-pajjiż, kif għenna l-negozji, kif għenna l-nies biex ma jerfax rasu il-qat, il-weight supplement li għamilna diversi skemi li għamilna, pluralità ta' skemi li għamilna waqt il-Covid biex rajna illi il-pis tal-pandemija ma jerfaħx in-nies, dik il-ħidma kollha li baqgħet għaddejja u jiena nemmen illi il-fiduċja tan-nies iżomma bil-ħidma. Qatt ma nistgħu nieħdu l-fiduċja tan-nies for granted. Anzi, dik iż-żomma tista' żomm il-fiduċja tan-nies b'saħħitha li n-nies jibqgħu jemmnu f'dak li qed nagħmlu billi tibqa' taħdem ta' kuljum u tintensifika dik il-ħidma. U hawnhekk iġibni għat-tieni punt. Aħna maħniex dak il-partit, dak il-moviment illi min ma jaqbilx magħna ngħidulu mixtri bħal referi. Anzi bil-kontra, jiena min ma jaqbilx magħna nieħu pjaċir, npoġġi bil-qiegħda miegħu, niltaqa'. Nibda nifhem għaliex qed jgħidulna dik stajtu għamiltuha differenti, dik stajtu għamiltuha aħjar. Hemmhekk żbaljajtu. U nitgħallem minn dawn l-esperjenzi ta' nies illi anke għandhom fema politika differenti minn tagħna nieħu gost niltaqa' magħhom, niddialoga, nieħu l-idejat minn għandhom, nemmen li dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet. U mbagħad immur għat-tieni parti tad-domanda l-ħidma ambjentali fil-qasam tal-ambjent, żgur li huwa ta' priorità lina għaliex aħna nifhmu fimna ċar illi l-ambjent illum il-ġurnata u anke qabel ukoll huwa essenzjali jekk aħna se nkomplu nitkellmu fuq it-titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. U nemmen li valur importanti fil-ħidma tal-gvern huwa li dejjem irid jara li l-kwalità tal-ħajja tan-nies itallaħħal fuq. U ma tistax tagħmel hekk jekk ma tiffukax fuq il-ħidma fejn jidħol l-ambjent. U x'għamilna? Ħana tiftit eżempji mill-ħafna li għamilna. U fadal ħafna x'nagħmlu wkoll. Nsemmiw il-proġett ta' Witfulija. Kellek hemmhekk miżbla lin-nies taż-żurriq xejdulek jgħidulek aħna niftakru jkollna nagħlqu twieqi għax meta kien jitqabbad iż-żibel kien jidħol jasal id-duħħan iż-żurriq u kien jidħlilna ġoddar jekk ma nagħlqux it-twieqi. Mela hemmhekk kellek kwantità enormi ta' skart li rnexxielna nagħmlu proġett rivoluzzjonarju innovattiv ħafna u għamilna kelli l-opportunità li ninawguraħ dak il-spazju miftuħ enormi kwantità ta' siġar fejn tista' timxi ħafna għandek veduta verament sabiħ. Ma dan mhux proġett iżolat, insemmi il-Park Nazzjonali ta' Qali li 20,000 ta' siġar illi ġew miżruha hemmhekk, dak l-open spaces kollha illi għandna. U nifhmu kemm dawn huwa importanti għan-nies. Insemmi l-Park tal-Inwadar, hemmhekk ukoll għandna park sabiħ illi jerġa' jolqod dal-kunċett ta' spazji miftuħa, spazji ħodor fejn in-nies iva b'mod sempliċi jistgħu jirrikrejaw ruhom mal-familja mat-tfal tagħhom. Il-divertiment, il-ħin ta' kwalità b'mod sempliċi. Il-familji Prim Ministru saru jfittxu dawn il-postijiet. Inti semmejt ftit hawn ħafna oħrajn. Ħafna nsemmi l-ġnien ta' Ħażabbar, tara kemm hemm nies li jmorru hemmhekk tieħu pjaċir, tara b'mod sempliċi jagħmlu picnics, l-affarijiet li huma tant importanti. Dak semmejt proġetti hemmhekk, imma mbagħad hemm kunċetti oħra li qafasna ħafna fuqhom biex nagħmlu il-bidliet li huma meħtieġa anke minħabba tibdil fil-klima. Dimhix xi buzzword li ma teżistix, it-tibdil fil-klima qegħdin naraw quddiem għajnejna.
Ġara dan is-sajf rajna madwar l-Ewropa, il-barra mill-Ewropa, ħruq ġewwa foresti, temperatura li telet, mal-temp li forsi qatt ma esperjenzajnieh qabel u x'għamilna hemmhekk kien semmi l-inċentivi li tajna biex naqilbu l-flotta ta' vetturi tagħna għal waħda elettrifikata mill-vetturi li tradizzjonalment jaħdmu bil-petrol u bid-diesel, ix-shift għal vetturi li jiġu charged bil-kurrent elettriku, l-batterija tagħhom tiġi charged bil-kurrent elettriku, m'għadniex in-nies ibdlu, għadna lin-nies aħna nirrakkomandaw li ssir il-qalba. Imma tajna inċentiv ta' 11 sa 12,000 euro. Jiġifieri l-gvern litteralment qiegħed iħallas nofs il-prezz ta' vettura ġdida biex ninċentivaw lin-nies jagħmlu l-qalba. Għaliex ma nemnux fil-politika ta' dak li kienu jmexxu lil dan il-pajjiż mhux tant snin ilu li lin-nies biex joħduhom fid-direzzjoni li rid il-gvern kienu joħorġu l-frosta. Aħna bil-kontra aħna nagħtu l-inċentiv lin-nies biex jagħmlu dawn il-qalbiet. U nemmen li l-uptake ta' din l-iskema sejjer b'mod tajjeb u mbagħad għamilni żjed ukoll. Insemmi l-qalba l-għamilna taħt dan il-gvern li minn power station li taħdem bil-fuel tossiku tal-heavy fuel oil għamilna l-qalba l-gas naturali. Dik fissret tnaqqis ta' emissjonijiet li kien wieħed qawwi ħafna. Il-ħsara li saret, domna biex werku prajni għal-ħsara li saret, għaliex jien ma nifhimx jekk issaqsi lili kif konna power station li taħdem bil-faħam. U għamilna l-qalba. Tajjeb, teħdet deċiżjoni importanti għaliex illum għad għandek pajjiżi Ewropej li għadhom jużaw il-faħam. U allura d-deċiżjoni tal-gvern ta' dakinhar li jaqleb mill-faħam kienet waħda tajba. Imma mhux taqleb għal heavy fuel oil għaliex xi ħaġa li kważi mhux ma nifhimiex kif ikollok inti meta tiġi għal għażla strateġika għal pajjiż li hija tant importanti tażel il-heavy fuel oil u tibdel avviż legali biex tajt takkomoda l xi ħadd li rid iħaddem power station bil-heavy fuel oil. Però dak il-passat issa aħna rridu nħarsu l-qudiem u aħna nħarsu l-qudiem mhux biss li qlibna l-gas naturali llum imma nħarsu wkoll jekk fis-snin li ġejjin aħna x'se naqilbu lej power station li titħaddem l-idroġenu wkoll dawk huma l-idejat innovattivi żieda fil-pannelli solari jekk hux fuq l-art biss jew nużawx ukoll ir-riżorsa tal-baħar li għandna. Dak huwa l-mod kif titħares mod innovattiv biex dejjem tibqa' tagħmel il-bidla fil-ħajja tan-nies. Semmejt il-kwalità tal-ħajja u fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ikun jixtieq illi jgħix aħjar. Ġifieri kull persuna jaħdem biex fl-aħħar tal-ġurnata jekk jista' jkun jgħix aħjar. Rajna wkoll għad kbir ta' inizjattivi soċjali tul din is-sena. Forsi anke f'dawn iż-żminijiet isiru anke appelli għal min jgħaddi anke minn xi diffikultajiet żmien il-miliet jisu jkun assoċjat dwar hekk. Però din dejjem isa kienet fil-ħidma u fiċ-ċentru ta' dan il-gvern li jgħin il-batut. Iva, u nistqar li l-ħidma soċjali hija l-iktar waħda li għandi għal-qalbi fil-ħidma ta' kuljum. U nsemmi 3 inizjattivi fost id-diversi li għamilna. L-skema New Hope kienet telqet minn diskussjoni li kelli ma' persuna li fil-passat kellha kondizzjoni medika li kienet waħda serja, fieqet, u kelli diskussjonijiet oħrajn u mbagħad ma' persuni oħrajn li kienu għaddejjin u għadhom għaddejjin sfortunatament minn mart li mhux wieħed żgħir. U x'rajn hemmhekk, rajna kelli każ ta' persuna li fieqet. Każ ieħor ta' persuna li qatt li naħsem fieq imma meta niġi lura mill-kura mill-Ingilterra mhux se nkun nista' nixtri d-dar għalija biex ikolli familja. Għaliex kellek sitwazzjoni fejn ma setgħux jieħdu self mill-bank għaliex il-bank ma kienx qed jagħti l-loan minħabba nuqqas ta' life insurance policy. Mela life insurance policy ma kien iċċettinata għax dawn il-persuni kienu qed jitqiesu ta' high risk category allura il-soċjetajiet tal-insurance ma joħorġux il-polza. U allura l-konsegwenza tkun li il-bank ma javvanzax is-self. U x'għamilna hemmhekk għadna nistgħu nibqgħu ċassi u nibqgħu f'sitwazzjoni kif għexna f'dawn l-aħħar snin li għandek nies illi m'hemmx tagħmel, ma jistax qatt ikollhom id-dar tagħhom jew nintervjenu. U konna nafu li meta se nintervjenu kien hemm diffikultajiet għaliex tfittex is-soluzzjonijiet u tibda s-siplin toppi. Maħna konna deċiżjoni ċara li rridu naslu. U ħdimna b'mod determinat u b'mod iffukat id-diffikultajiet tekniċi elibnihom kollha u l-gvern hemmhekk daħal biex jagħmel garanzija għal min fil-passat kellu mart u llum ma jistax jieħu loan, daħal il-gvern għamel tajjeb u allura dal-persuni setgħu jieħdu loan u bekk naturalment kun tista' tixtri l-residenza tiegħek. Insemmi l-proġett tal-Ibwar fejn hemmhekk għandna
partnership, sħubija, mal-Caritas, li minn hawnhekk inselmilha tal-ħidma kbira li qed tagħmel fil-qasam soċjali, fil-qasam ta' fejn jidħlu persuni illi għandhom problemi bid-droga, diversi problemi soċjali oħrajn, u hemmhekk ukoll il-prinċipju kien l-istess. Iva, kien hemm investiment 4 miljun euro li rid isir, kien wieħed qawwi, imma milnieħ għax hemm minna li huwa l-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu fin-nies għandek spiża rikorrenti ta' €1 miljun ieħor fis-sena, imma għamilniha għax nemmnu fil-prinċipju li kulħadd ħaqqu t-tieni, t-tielet, ir-raba' ċans fil-ħajja. Jekk għandek persuna u ħadd pjaċir nitkellem ma' residenti tal-Ibwar. Kien hemm ġuvni, edukat immens, 19-il sena. Saqsejtutlu x'għamilt f'dal-aħħar snin. Għalli li minn 14-il sena nkarċerat. Mindu kellu 14-il sena, ġifieri għall-aħħar 5 snin, imsakkar fiċ-ċella. Aħna rridu hekk. Irridu nagħlqu nistgħu faċilment nagħlqu għajnejna u ngħidu sar żball, iħallas għalih u s-soċjetà twarbu. Ma nemmnux hekk. Aħna nemmnu illi x'nemmen? Nemmen li jekk persuna 14-il sena irrikorrit għal vizzju ta' droga u biex tiffinanzja dak il-vizzju qed reati oħrajn. Allura mhux bil-fors li kellha problema illi sabita tan diffiċli għalija li teliba li kellha tmur f'direzzjoni żbaljata u dak il-persuni aħna nistgħu ngħidu ħan ikkastigawhom bissu ninsewhom le. Dak huma persuni li ħaqhom it-tieni, it-tielet jekk hemm bżonn iżjed opportunitajiet fil-ħajja u l-ċentru tal-Ibwar propju jimxi fuq dan il-prinċipju illi għamilt jekk inti tikkwalifika biex tagħmel il-programm, tidħol tagħmel dal-programm fl-aqwa ambjent, bl-aqwa tim ta' persuni professjonisti, abbinajna l-ambjent ma' riabilitazzjoni wkoll, dan huwa l-mod kif trid taħdem jekk verament ikollok għal qalbek in-nies. Mbagħad insemmi t-tielet focus li kellna tista' tgħid fil-ħidma soċjali tagħna u dana joħroġ rifless ħafna fil-budget li ħabbarna ftit tal-ġimgħat ilu li huwa l-iktar budget li qatt kellna nefqa soċjali fih. Was-sena d-dieħla se jkollna nefqa soċjali li hija rekord ukoll, li se tkun rekord ukoll. X'għamilna hemmhekk? Enfasi qawwija fuq il-pensjonijiet. Mela rajna illi id-diversi pensjonijiet, diversi persuni li jirċievu pensjonijiet differenti f'pajjiżna enfasizzajna li daw ikomplu jissaħħu. Għaliex nemmnu illi l-anzjani tagħna, l-pensjonanti tagħna, jeħtieġ ukoll illi nkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tagħhom. U għalhekk din l-enfasi li nagħmlu sena wara sena f'kull budget fuq it-tisħiħ tal-pensjonijiet. Huwa dat twemmin fl-aħħar mill-aħħar il-budget huwa riflessjoni ta' twemmin ta' x'nemmnu fih. U dak id-diversi miżuri li kellna anke targeted f'diversi partijiet tal-budget jirriflettu twemmin soċjali u soċjalista l-kburi li aħna nħadnu. Prim Ministru, kif semmejna aktar qabel, semmejna l-importanza tal-vaċċin u inti tennejt l-appell tiegħek biex min qed jirċievi l-invita għall-booster imur u jieħu il-booster. Fost oħrajn, grazzi għall-tilqim, grazzi għall-vaċċin, setgħu jsiru numru ta' attivitajiet anke l-Partit Laburista, setgħu jorganizza diversi attivitajiet anke bħala parti mit-tiġdid biex iġeddet anke il-politika tiegħu. Ħanitkellem naqra fuq il-Partit Laburista, kemm huwa importanti dan l-eżerċizzju ta' tiġdid? Ħafna. U il-proċess il-proġett anzi iktar minn proċess, il-proġett tal-mittidejja nsellem il-Daniel u l-Ramona ta' kemm ħadmu fih flimkien ma' firxa wiesa ta' nies, mhux neċessarjament ħadmu fih dak li jimmilitaw fil-Partit Laburista, dak ħadmu fih ukoll. Imma kellna ħafna nies li qatt ma militaw f'partit politiku li resqu l-qudiem taw l-idejat tagħhom u dak l-idejat kollha, dak il-ġabra ta' idejat, imbagħad ingħaqdu flimkien u ffurmaw dak il-mittidejja u x'kellna kellna partit illi kien f'diversi istanzi avvanzat iktar fil-ħsieb milli huwa l-gvern. Kien hemm diverġenzi wkoll mal-pożizzjoni li għandu l-gvern u hemmhekk nemmen li ħarġet il-funzjoni tant importanti ta' partit li jkun xprun għall-gvern, ta' partit li jagħti l-idejat tiegħu lill-gvern u mbagħad naturalment il-gvern jista' jaċċetta jew ma jaċċettax dawk l-idejat insemmi biex nagħti eżempju l-pożizzjoni li ħall-partit dwar il-riforma fil-liġi dwar possess għall-użu personali tal-cannabis. Dik kienet pożizzjoni li kienet importanti ħafna li ħall-partit. Sfortunatament kontra ħadd ieħor illi għażel laqas jieħu pożizzjoni anke f'proċess mbagħad ta' konsultazzjoni pubblika. Imma għalhekk nemmen kemm fl-importanza ta' partit li jibqa' wieħed ħaj, li jibqa' jkun xprun ta' idejat, u mbagħad tara l-importanza nerġa' mmur għall-importanza tal-lum fejn tara dil-kwantità ta' nies li kollha qegħdin jagħtu l-ħin tagħhom mod volontarju
għax nemmnu f'dan l-ideal. Dan l-ideal sempliċi ħafna li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies u li nkunu partit inklusiv u partit li ma jeskludi lil ħadd. Dan huwa partit li mhux tal-li ma jeskludi lil ħadd, tal-li verament nixtieq anke li jkolli din l-opportunità li nibqa' niltaqa' ma' nies anke ta' fehma differenti. Ma jinteressanix mill-fema politika tal-individwu. Kull persuna u x'inhu il-twemmin politiku li jħaddan li jħoss li għandu kontribut jagħti lill-pajjiż jersaq il-qoddim u se jsib bibien miftuħa kompletament. Mhux biss bibien miftuħa, ma li inġibuh magħna biex flimkien, u meta ngħid flimkien bħala partit, bħala moviment, bħala gvern, pajjiż bħala soċjetà b'mod ġenerali, jirnexxielna flimkien nibnu u nfasslu dak li rridu għal pajjiżna. X'nemmnu li huwa l-futur ta' pajjiżna, x'idejat irridu għal pajjiż. Fejn qed naraw il-pajjiż illum 5 snin oħra, 10 snin oħra. Fejn ħankunu 5 snin oħra, llum irridu nfassluh. Fejn se nkunu 10 snin oħra, irridu nfassluh illum ukoll. Għalhekk nagħmel dan l-appell lil kull min huwa ġenwin ta' rida tajba biex jersaq il-qudiem u jagħti l-kontribut tiegħu. Qegħdin Prim Ministru fuq l-adba li ntemmu din is-sena, ġifieri qegħdin fl-ewwel jiem ta' Diċembru fadal issa ftit jiem. Meta nħarsu lejn il-budget li ħabbartu għas-sena d-dieħla bit-tema Malta li rridu għal uliedna. Kemm taħseb l-inizjattivi li hemm fil-budget se jkollna sena mill-aqwa ovvjament is-sena d-dieħla? B'mod kawt ottimist. Għaliex dak kien budget, il-budget li ħabbarna ftit tal-ġimgħat ilu, kien wieħed li mbagħad irrifletta l-viżjoni li għandna. Jekk nagħti eżempju ta' inċentivi li tajna fil-qasam tal-kostruzzjoni, smajna lin-nies, smajna li kellna l-menti u kienu ġustifikati dwar estetika ta' bini li ma kienx kif kellha tkun u x'għamilna hemmhekk. Rajna li ninċentivaw lin-nies biex jixtru proprjetajiet fil-kor tal-irħula, f'dik li tissejjaħ fl-Urban Conservation Area, biex jixtru proprjetajiet li ilhom mibnin aktar minn 20 sena u ilhom battala għal aktar minn 7 snin. Mela hemmhekk dak il-budget kien targeted biex aħna għandna dil-viżjoni li kemm jista' jkun nagħmlu shift lej nies li jixtru lej dat tip ta' proprjetajiet, u allura tajna inċentiv b'saħħtu fejn in-nies ma jħallsux taxxa tal-bejħ u lanqas tax-xiri fuq l-ewwel 750,000 tal-prezz tal-akwist u mbagħad tajna wkoll il-VAT refund, jiġifieri fuq il-refurbishment li tagħmel tajna VAT refund b'saħħtu ħafna sa 54,000 euro. Li huwa refund b'saħħtu immens. Lil min huwa first time buyer u jixtri dat tip ta' proprjetajiet jekk jixtri f'Malta 15,000 euro cash grant. U min jixtri f'Għawdex 30,000 euro cash grant biex tara kemm huma b'saħħithom dal-inċentivi semmejt aktar qabel l-inċentivi biex nagħmlu l-qalba għal vetturi elettrifikati. Meta jkollok dal-inċentivi kollha flimkien mbagħad ma' incentives oħra li tajna għan-negozji, tajna ħafna inċentivi li huma targeted għan-negozji tagħna barra mbagħad dawk assoċjati mas-support li tajna fil-pandemija. U għalhekk meta tara dan kollu flimkien, meta tara l-mod kif l-ekonomija tagħna qiegħda tikber. Tara l-istatistika dwar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna, dwar id-dħul li qed ikollu l-gvern ukoll tara attività ekonomika li hija waħda vibranti u nemmen li l-budget ta' dak li xprun dak l-istimolu li kien meħtieġ biex iva s-sena d-dieħla tkun is-sena li ġejja tkun waħda tajba, naturalment irridu nibqgħu naħdmu qatt ma nemmix li qatt tista' tistrieħ ftit f'din il-ħajja. Tibqa' taħdem tgħin lin-nies tagħmel dak kollu li tista' biex dejjem ittejjeb il-kwalità tal-ħajja. Ottimist tas-sena d-dieħla. Ottimist. Prim Ministru, mill-politika għal ħajja ta' kuljum. Qegħdin ngħidu li qegħdin fi żmien ta' Diċembru, iż-żmien tal-festi, semmejna li aktar kmieni forsi llum ħafna nies ħarġu u jiena kont il-belt aktar kmieni u tara anke l-entużjażmu tal-familji f'dawn iż-żminijiet. Kif tħares lejn dan il-perjodu anke viżavi il-familja? Huwa perjodu sabiħ ħafna li għandna nqattawh mal-familji tagħna, ngawdu l-familja, però kruċjali l-element tar-responsabbiltà. Li rridu nifhmu illi dal-miliet mhuwiex l-istess miliet kif kellna qabel bdiet il-pandemija u fis-snin ta' qabel, għaliex ir-realtà tibqa' li hemm pandemija illi bil-miżuri li ħadna f'pajjiżna fosthom il-pjan ta' vaċċinazzjoni, il-ftit restrizzjonijiet li hemm irnexxinna nżommuha taħt kontroll. Imma kruċjali li nibqgħu
nosservaw dawk ir-restrizzjonijiet li hemm fis-seħħ u mbagħad miżuri oħrajn bħal l-iġiene l-ilbis tal-maskla fejn huwa meħtieġ. Għaliex jekk nibqgħu nosservaw daw flimkien nerġa' mmur għal dak li tlaqt bih it-teħid tal-booster dose, dak huwa l-iktar fil-fema tiegħi l-iktar element kruċjali. Jekk jirnexxielna nagħmlu dawk il-fatturi kollha flimkien, nemmen li jista' jkollna miliet tajjeb, mhux biss miliet, imma wkoll ix-xhur ta' wara wkoll. Nkunu nistgħu nitkellmu wkoll dejjem jekk nibqgħu responsabbli u dejjem naturalment jekk ikollna l-affarijiet jibqgħu kif huma llum, ikunu nistgħu ngħidu wkoll li għexna minn perjodu li huwa diffiċli imma li bir-responsabbiltà ta' soċjetà ta' poplu kollettiv nkunu nistgħu nitkellmu li għaddejna minnha wkoll. Qabel nikkonkludu, l-aħħar appelli tiegħek għal min qed isegwina bħalissa fadal l-aħħar ftit ħin ta' din l-inizjattiva kif bdejna fil-bidu flimkien mal-Prim Ministru għedna li llum hija ġurnata importanti għall-Partit Laburista, allura l-aħħar appelli min-naħa tiegħek. L-appell għall-ġenerożità tan-nies kif dejjem għamilna se nibqgħu ninvestu fin-nies. U l-ħidma tagħna tibqa' focused fuq li dejjem nagħtu dak kollu li nistgħu biex ma nħallu lil ħadd jaqa' lura partikolarment dawk li jistgħu l-inqas fis-soċjetà tagħna lil dawk li għaddew minn mart lil dawk li għaddew minn faqar li forsi għadhom qed ibatu il-problema tal-faqar sal-lum. Imma biex bħala partit nagħmlu dil-ħidma huwa neċessarju li jkollna riżorsi, partikolarment meta titkellem dwar kampanji elettorali wkoll. Jiġifieri nagħmel dan l-appell li kulħadd jagħti minn dak li jista' u sinċerament rikonoxxenti ħafna għal kull min qed jagħti l-kontribut tiegħu li wieħed huwa ħafna iżjed ħidma flimkien mat-tim tagħna mal-kabinett, mal-ministri, mal-grupp parlamentari, mal-bqija ta' dak kollha li jaħdmu ġo dan il-partit li wieħed ħafna iżjed ħidma l kulħadd. Grazzi Prim Ministru, grazzi tal-ħin tiegħek u fuq kollox grazzi tal-ħidma tiegħek bris pajjiżna kif ukoll bris il-Partit Laburista. Sinjuri, dak kien il-Prim Ministru ta' pajjiżna, il-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Sa dan it-tant nfakkarkom biex ukoll tkomplu tgħinu lill-Partit Laburista, il-Maratona Ġbir ta' Fondi itkompli.